20 persuna mietu bħala riżultat ta' kawżi relatati ma' sħana matul il-quċċata tal-mewġa tas-sħana rekord li laqtet lil pajjiżna f'Lulju. Bejn l-20 u s-26 ta' Lulju ġew irreġistrati 108 imwiet propju meta is-sħana kienet qed tikkarga. U 20 minn dawn l-imwiet kienu relatati ma' sħana estrema li ħakmet lil pajjiżna. In-nies li tilfu ħajjithom kellhom bejn 55 u 89 sena. Fil-biċċa l-kbira tal-każijiet dawn kienu jbatu minn kundizzjonijiet mediċi oħrajn li setgħu wkoll kienu parti mir-raġuni għalfejn spiċċaw tilfu ħajjithom. Matul il-mewġa ta' sħana Malta esperjenzat 3 ijiem konsekuttivi ta' temperaturi il fuq minn 42 gradi Celsius. Propju fi żmien fejn numru ta' residenti minn madwar Malta u Għawdex intlaqtu mill-qtuħ tad-dawl. Id-dejta mill-isptar turi li 179 persuna irrikorrew għall-assistenza fid-Dipartiment tal-Emerġenza minħabba r-reperkussjonijiet ta' sħana estrema. Minn dawn 89 irċivew trattament fis-swali jew servizzi oħrajn offruti mill-isptar Mater Dei. Skont ir-rapport annwali tal-mortalità tas-sena 2023, f'dik is-sena kienet irreġistrata mewġa ta' sħana simili li waslet għal 25 mewta.